Ix-xogħol fuq il-Power Station il-ġdida f'Dellimara qed ikompli javvanza biex bekk sar pass seqreb lejn il-qalba tant mistennija minn Power Station li taħdem bil-heavy fuel oil għal Power Station bil-gass. L-erba' filgħodu fuq il-vapur ABB Vanessa waslet it-turbina tal-issi magħrufa aħjar bħala steam turbine. Din it-turbina li tagħmel bażikament huwa li tuża is-sħana li toħroġ mit-turbini tal-gass biex issaħħan l-ilma bil-fwar li joħroġ idawwar it-turbina u bekk ikun iġġenerat iktar elettriku. B'makkinarju mill-akbar teknoloġija avvanzata u flessibilità fil-kapaċità tal-produzzjoni. B'dawn kollha jiddominaw ix-xena fl-impjant ta' Dellimara matul il-jum tal-erba' kienet installata steam turbine. Xhieda ta' kemm il-proġett li għandu jwassal għal ġenerazzjoni tal-gass fil-Power Station f'Dellimara beda joqrob lejn it-tmiem tiegħu. B'differenza turbini tal-gass li waħidhom diġà għandhom effiċjenza ta' 38%, bit-turbini ta' tip li ġiet installata l-erba' l-effiċjenza fl-impjant se tiżdied għal 56%. Dan il-proġett b'valur ambjentali kbir huwa mistenni jintemm għal nofs din is-sena. Huwa proġett li se jwassal biex il-Power Station tal-Marsa tingħalaq darba għal dejjem. Filwaqt li dak li ġara l-erba' f'Dellimara isegwi l-ħruġ tat-tender ftit tal-ġimgħat ilu sabiex titwaqqa l-ogħla ċumnija tal-impjant f'Dellimara. Permezz ta' dan il-proġett, ir-residenti tan-nofsinhar ta' Malta mhux biss se jgawdu minn tnaqqis fl-emissjonijiet, iżda anki jitrab li joħroġ miċ-ċumnija se jonqos b'90%.